Il-ġonna tal-buskett li għal snin twal tħallew f'ċertu telqa, issa se jaraw bidla tant meħtieġa hekk kif sa fl-aħħar impjant ta' maniġjar bis-serjetà għal dawn il-ġonna. Dwar dan tkellimna mal-espert Alfred Baldacchino. Għalkemm kif nista' nifhem hemm pjan ta' immaniġġar għall buskett li dalwaqt wasal biex jiġi implementat peress li l-buskett huwa Natura 2000 site ta' l-Unjoni Ewropea. Baldacchino nota li tul is-snin dan il-post kien traskurat. Jiena naħseb illi b'immaniġġar professjonali ta' dan il-post matul is-sena kollha, bħalissa qed isiru xi arranġamenti tal-ħitan tas-sejjieħ illi matul is-snin kienu waqgħu mħabba traskuraġni. Illi wkoll jgħinu dawk imħabba l-ħamrija ma titkaxkarx u żomm. Baldacchino jistqar li jħossu sodisfatt li sa fl-aħħar hemm pjan ta' maniġjar f'ġonna li huma mogħnija b'wirt ekoloġiku u ambjentali li ftit issib ħalu dan minħabba l-ammont kbir ta' siġar indiġeni Maltin li jmorru lura żmien il-kavallieri. Huwa importanti iktar kważi mis-swar u mill-arkeoloġija ta' pajjiżna. Huwa ambjent ħaj. Pereżempju warajna għandna siġra tal-ballut. Għandha faċilment viċin il-500 jekk mhux iktar sena. U tara il-kobor tagħha u l-mirakli tagħha. Dan iwassal biex dawn is-siġar huma fost l-aktar b'saħħithom fil-Gżejjer Maltin, kontrarju għal postijiet oħra f'pajjiżna. Eżempju, ta' ftit snin ilu meta ġew importati siġar kbar tal-palm, illi daħlu magħhom il-bubun qaraħmar. U f'daw l-10 snin li għaddew, huwa stmat illi intilfu mal-5,000 siġra tal-palm. Ġifieri dawn ħajdaħlu affarijiet magħhom illi ma jidhrux. Baldacchino jgħid li fost il-karatteristiċi ewlenin li waslu biex siġra indiġena Maltija tgħix ħafna hija ħruxija tal-art ta' dawn il-gżejjer. Hawn tenna x-xewqa li jara aktar persuni jitħajru jkabbru siġar Maltin miż-żerrija permezz tas-sistema li bija l-buskett inbidel f'bosk iktar minn 500 sena ilu.